qed joħroġ dejjem aktar fiċ-ċar kemm l-anzjani mhux igawdu mis-suppost surplus li l-Gvern Laburista ilu jiftaħar bih għal diversi snin. Minflok Roberta Bela u l-kabinet tiegħu qed jażlu li jitqamlu magħhom. Dan hekk kif dawn il-jiem l-anzjani qed jirċievu għajnuna tal-li jibqgħu jgħixu fil-komunità. Dawk li għandhom 75 sena jew aktar din is-sena se jingħataw 300 euro għal darba, filwaqt li dawk ta' 80 sena jew aktar se jingħataw 350 euro ta' darba. Iżda l-verità hi li l-għajnuna ta' 300 euro kienet dittinata fl-aħħar leġislatura ta' Gvern Nazzjonalista qabel l-2013. Barra minn hekk, il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien ippjana li l-anzjani kollha ta' 75 sena jew aktar li jibqgħu jgħixu fil-komunità kienu jingħataw 500 euro fis-sena b'effett mill-ewwel ta' Jannar tal-2014. B'hekk koppja ta' anzjani li għandhom bejn 75 u 80 sena ilhom għal dawn l-aħħar 7 snin jitilfu 400 euro fis-sena b'kollox 2800 euro. Minnaħa l-oħra, koppja ta' anzjani ta' aktar minn 80 sena tilfu 300 euro kull sena għal dawn l-aħħar 7 snin jew 2100 euro bħala total. Anzjani li jagħmlu kuntatt ma' Net News wara li fil-jiem li għaddew irċivew il-korrispondenza dwar lotja minant il-Gvern innutaw kif dawn l-eluf ta' euro kienu jkunulhom ta' għajnuna finanzjarja, partikolarment fl-isfidi differenti li l-anzjanità iġġib magħha. U ma qalu li wara l-kantalina li lna nisimgħu mill-Gvern Laburista li pajjiżna suppost għandu surplus finanzjarju, lanqas li kienu qed jistennew kien li l-Gvern jaħseb aktar fihom. U ma kundannaw ukoll il-mod li bih il-Prim Ministru qed juża din l-għajnuna finanzjarja għal gwadan partiġan tiegħu meta l-fatti huma li l-għajnuna kienet imbdiet minn żmien Gvern Nazzjonalista.